Infrastruttura Malta tordna aktar minn 2500 test tekniku fis-sena sabiex tiżgura l-kwalità u l-effiċjenza tal-infrastruttura ġdida li tagħmel kemm fit-toroq kif ukoll fil-marittimu. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet ġewwa l-laboratorji tal-Awtorità ta' Malta għall-Kompetizzjoni u għall-Affarijiet tal-Konsumatur. Waqt żjara fuq il-post mill-Ministru għat-Trasport u l-Infrastrutturi Ian Burge u s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-awtorità kwistjoni Deo De Battista ġew eżebiti fost l-oħrajn it-testijiet li jsiru fuq il-konkos li se jintuża fuq kull proġett li jkun se jsir. Hemmhekk fost eżibizzjonijiet oħra sistejna l-test li jikkalkula l-pressa li jiflaħ il-konkos qabel jixpakka, madankollu mhux biss. Hawn madwar 40 test differenti li jsir, kollha huma akkreditati, tfisser li huma testijiet li ġew verifikati u validati minn esperti esterni biex jissiguraw li l-riżultati li nkunu qed noħorġu huma ta' min wieħed jista' joqgħod fuqhom. Il-Ministru Burge tena l-importanza ta' dawn it-testijiet li fl-aħħar mill-aħħar jassiguraw is-suċċess tal-proġett. Dan fid-dawl ukoll li fl-aħħar 3 snin intefqu mal-400 miljun euro fi proġetti infrastrutturali madwar pajjiżna. Il-Ministru Burge spjega li medja ta' 25% tat-testijiet li tagħmel l-Aġenzija jwaslu għal xogħlijiet ta' rimedju jew tnaqqis fil-prezz. Fil-fatt is-sena l-oħra l-Aġenzija nfurzat tnaqqis fil-prezz ta' madwar 1.3 miljun euro għal xogħlijiet li ma laħqux l-istandards meħtieġa. Huwa rrimarka wkoll kif kull xogħol għandu jsir kif suppost sabiex nassiguraw infrastruttura tajba l-pajjiżna b'testijiet ukoll waqt li jkunu għadhom għaddejjin ix-xogħlijiet. Dan biex jekk ikun hemm nuqqasijiet l-awtorità tesiġi azzjoni ta' rimedju minnu fih. Hawnhekk rajna x-xogħol illi jsir biex nivverifikaw il-kwalità. U allura meta x-xogħol ma jkunx qed jilħaq il-livelli mixtieqa, dak ix-xogħol ma jiġix imħallas, ikollu jinqala u jitranġa spejjeż tal-kontrattur. Naħseb li tajjeb in-nies ikunu jafu s-serjetà li biha tkun qiegħda timxi. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista nnota kif dawn il-laboratorji kienu kruċjali wkoll waqt il-pandemija. Għax apparti l-kostruzzjoni, pereżempju waqt il-pandemija, kellna l-analiżi tal-gases li kien tużaw l-isptarijiet fil-clinics, ma illum fil-kostruzzjoni importanti l-importanza li il-materjal, konkos, asfalt, zeba, labeling ta' toroq tabelli, ikunu ta' standards għolin, mhux għolin biss, iżda akkreditati.